dak illi huwa tmitija illum ser jitressa f'każ infondat kontra tiegħu il-pulizija kontra Jason Azzopardi. Għal dan stant, jiena mal-kollegi tiegħek, ħalko, aħna l-kol, qegħdin hawn sabiex nesprimu is-solidarjetà sħiħa tal- illi ħadd minkom ma jaqa' għall-provokazzjoni ta' Joseph Muscat u l-Partit Laburista. Nappellalkom illi ħadd minkom ma jaqa' għall-provokazzjoni. Sallum stess il-Partit Laburista bata hawnhekk lin-nies tiegħu sabiex minn għalih jintieħu. Sittax il-sena ilu daħ kawza tal-ibel u maħalx illi dik il-kawza jiena il-baħta.